Thomas James Everett Ingliż ta' 43 sena wejn Attard ta' 26 sena li joqgħod Pembroke, Stefan Vassallo ta' 30 sena minn San Ġwann u Christopher Julian Cordina ta' 26 sena mill-Ħamrun baqgħu jinżammu arrestati wara li tresqu l-Qorti mixlija b'rejati marbuta ma' traffikar ta' droga. Dan wara sejba kbira ta' droga suspettata kannabis li l-valur tagħha fis-suq u stmat li jaqbeż iż-2.5 miljun euro. Stefan Vassallo qed ikun akkużat ukoll li huwa riċediv. Il-qabda tad-droga saret wara li tard nhar it-tlieta wara nofsinhar il-Pulizija segwew van li kien qed jinstaq lejn il-qasam industrijali ta' Burmarrat. Il-prosekuzzjoni fil-qorti spjegat kif il-Pulizija tissegwi l-van wara informazzjoni anonima li daħlet ilha. Hemmhekk il-van daħal f'garaxx u f'dan il-mument il-Pulizija iċċirkondaw il-post u daħlu. Kien hawnhekk li l-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra d-droga ikkonfermaw l-investigazzjonijiet fejn instab ammont kbir tal-anet ta' żebbuġ li moħbin fihom instabet id-droga kannabis. Mill-garaxx ġie elevat apparat biex il-kannabis tiġi ppakjata u stiġillata fil-boros. Ammonti żgħar ta' droga suspettata kokaina, ecstasy u amfetamina flimkien ma' arma tan-nar u munizzjon kif ukoll ammont sostanzjali ta' flus kontanti. Ġie spjegat kif il-Pulizija sabu 441 landa ta' żebbuġ mimlija pakketti ta' droga fost l-oħrajn. Sabu wkoll arma ikkargata b'4 balal fiha. L-akkużati kollha wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Il-prosekuzzjoni talbet għall-ifriżar fuq l-assi kollha tal-akkużati bid-difiża toġġezzjona għal din it-talba. Il-qorti li qed ittalba ordnat il-ħruġ tal-ordni ta' friżar fuq l-assi tal-akkużati. F'dan l-istadju d-difiża ta' kull akkużat ma talbitx għal ħelsien mill-arrest.